Il-Kunsill Lokali ta' Taslima nieda servizz ġdid, servizz ta' cab immirat lejn anzjani u persuni neqsin mill-mobilità u li m'għandhomx mezzi biex jagħmlu l-qadijiet tagħhom ta' kuljum. F'diskors qasir is-Sindku ta' Taslima Anthony Kirkop qal li dan is-servizz hu mirat ukoll għal residenti f'postijiet li mhux milħuqa bit-trasport pubbliku jew is-servizz mhux wieħed ta' spiss. Dan il-cab service se jwassal il-passiġġieri bl-aħlas fil-konfini tal-lokalità, kif ukoll lejn iċ-ċentru tas-saħħa tal-Gżira. Is-servizz hu provdut mit-2 sal-ġimgħa bejn 8:30 ta' filgħodu u n-nofsija ta' wara nofsinhar. Anthony Kirkop qal li dan hu l-aħħar minn sensiela ta' servizzi li kienu introdotti jew kienu estiżi matul l-aħħar leġislatura tal-Kunsill Lokali. L-inizjattiva saret bl-appoġġ ta' kumpanija privata li topera supermarkets. Charles Borch, kap eżekuttiv ta' PG Group, tkellem dwar l-importanza li l-anzjani jkollhom il-mobilità biex kemm jista' jkun jibqgħu indipendenti. U qal li hu dmir tas-soċjetà li tieħu ħsieb il-ġenerazzjonijiet ta' qabel tismagħhom, tożżhom u titgħallem mill-esperjenzi tagħhom. Residenti jistgħu jibbukkjaw is-servizz billi jċemplu l-uffiċċju tal-Kunsill Lokali.